jekk il-Bibja fija 73 ktieb li nkitbu matul il-medda ta' mijiet ta' snin, kodba li aħna nsejħulhom tal-Antik Testament u tal-Ġdid Testament, li nkitbu minn diversi awturi sagri fi żminijiet differenti. Dan tiġa jagħtina tweġiba għad-domanda mal-Bibja miktuba fi stil wieħed biss le, assolutament le. Hemm l-istili kollha ta' kitba li nużaw aħna il-bnedmin. Pereżempju, ħafna kodba, uħut mill-kodba nsejħulhom kodba storiċi għax qisu bħal donnom huma ġabra ta' ġrajiet, huma storja tal-intervent Alla l-imbierek, pereżempju fl-Antik Testament, fl-istorja tal-poplu l-Mażul. Għandna l-Vanġeli illi għandhom din ix-xaħta storika, jiġifieri l-Evanġelisti rridu jagħtuna ħjiel bażiku, żiedu riflessjoni tagħhom ukoll ovvjament fuq il-ħajja ta' Ġesu. Ġifieri għandna kitba narrattiva, storika, però mhux dik biss. Għandna pereżempju l-poeżija. Jekk aħna niftħu pereżempju l-ktieb tas-Salmi, l-ktieb tat-talb tal-poplu Ludi, ħafna minnhom huma miktubin fi stil ta' poeżija, il-qalb li tiftaħ qalba Alla anki b'mod poetiku. Għandna ħafna orakli fil-kitbiet tal-profeti illi huma miktuba anki f'forma ta' poeżija. Għandna l-proverbji, biss jekk niftħu l-ktieb tal-Antik Testament, għandna ktieb sħiħ mimli qwiel popolari, mimli jerf popolari li probabbilment kien jintuża bħala ktieb fl-iskola tas-subien fis-sinagogi Lut, il-ktieb tal-proverbji. Jiġifieri għandna kwantità kbira ta' modi ta' kitba, Ovvjament ma dan inżidu il-kodba tal-erf kollha miktubin biex jgħallmu mhumiex storja jew inkella huma storja forsi mhux vera ma li nkitbet biex tgħaddi tagħlima. Għandna mbagħad anke l-istil apokalittiku. F'dan kollu pereżempju nġibu qudiem għajnejna l-Apokalissi ta' San Ġwan, stil ta' kitba qisha misterjuża tuża ħafna s-simboliżmu tal-annimali, tal-kuluri, eċċetera, eċċetera biex twassal messaġġ fil-każ tal-Apokalissi li minkejja l-persekuzzjoni l-insara tiħorġu rebbieħa fi Kristu. Ġeneri letterarji jissejħu mod ta' kitba aktar ma narfuhom, aktar nistgħu nifhmu l-intenzjoni tal-kittieb sagru.